Is-sena l-oħra, s-sena li faqqet il-pandemija f'Malta, l-ħaddiema fis-settur tal-manifattura żdiedu iżda madwar l-Ewropa kważi 750,000 persuna li kienu jaħdmu fl-industrija tal-manifattura tilfu ħobżhom. Analiżi mis-sit The Journal tinnota li mbagħad fil-kriżi finanzjarja tal-2008 is-settur tal-manifattura f'Malta nnaqqas il-ħaddiema bi 8% filwaqt li l-medja Ewropea tnaqqis kien ta' 6%. Skont statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO, il-valur reġistrat fis-settur is-sena l-oħra kien ta' 993 miljun euro, ftit aktar mis-sena ta' qabel meta ma kienx hemm pandemija. Fil-fatt fl-2019 il-valur reġistrat fil-qasam tal-manifattura kien ta' 989 miljun euro. B'kuntrast il-valur reġistrat fil-komplement tal-Ewropa naqas b'6.5%. Il-valur miżjud tal-industrija tal-manifattura fl-Ewropa naqas 134 darba iżjed minn fi gżiritna. The Journal jinnota li l-għajnuna tal-gvern tal-Covid wage supplement u l-fatt li l-fabbriki baqgħu għaddejjin waslu biex is-settur tal-manifattura baqa' reżiljenti u jdawwar ir-rota. Mill-banda l-oħra, Danimarka, l-Ġermanja u Repubblika Ċeka, stati membri industrializzati ferm fejn għandhom bosta fabbriki, l-industrija tal-manifattura ħadet daqqa. Il-ġimgħa l-oħra waqt żjara fil-fabbrika ta' Trelleborg fejn tħabbar li l-kumpanija se tkompli tespandi l-operat tagħha u min-naħa l-oħra tnaqqas l-emissjonijiet bin-nofs, il-Prim Ministru Robert Abel esprima wkoll viżjoni ambizzjuża li sal-aħħar ta' din il-leġislatura fis-settur tal-manifattura pajjiżna jirreġistra beħ ta' aktar minn biljun euro.